Huwa ta' sodisfazzjon mhux żgħira għalija personali li meta l-Papa Franġisku ħatarni ġimgħa ilu kardinal ma tagħnejx djoċesej titolari oħra imma ħallini isqof emeritu ta' din id-djoċesej maħbuba tagħna. Għalija dan huwa impenn ieħor biex nibqa' inġurkom fil-qalb paterna tiegħi. Kien dan kliem l-Isqof Kardinal Mario Grech waqt il-konċelebrazzjoni solenni ta' Rat il-Ħajr għal ħatra tiegħu bħala kardinal li saret il-ħadd fir-rotunda parrokjali ta' San Ġwan Battista ix-Xewkija. U qiegħed li se jkun qed jaqdi dmiru bl-aħjar mod possibbli fih dan il-Ministeru ġdid li l-Papa fdalu biex jgħin lill-Knisja fil-mixja sinodali tagħha. Dan biex bekk il-Knisja timxi fuq il-linji tal-Vanġelu u fl-istess waqt timxi jitfit man-nies. Mario Grech qal li permezz ta' dan l-irwol se jkun qed jgħin lin-nies għad-direzzjoni li timlilhom qalbhom, u speċjali f'dan iż-żmien tal-pandemija li ġabet magħha sħaba sewda ta' qtieħ ta' qalb fost il-Maltin. Biżżejjed insemmu l-qagħda ekonomika li qed toħloq għamliet ġodda ta' faqar. Partikolarment meta ikun hemm theddida tal-impjiegi li jintilef fix-xogħol. It-tuqol tas-solitudni li qed jafas fuq dawk li biex iħarsu l-ħajja tagħhom u tal-oħrajn jażlu li jibqgħu ġewwa, kemm ħandumu ġewwa. Il-Kardinal Mario Grech inħatar mill-Papa fit-28 ta' Novembru li għadda fil-Vatikan flimkien ma' 12 il-Kardinali ieħor. Il-Kardinal Malti kien indirizza lil Papa u stess fisem il-Kardinali kollha privileġġ li ġie fdat f'idejn l-Isqof Grech mill-Papa innifsu.